Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li 10,000 anzjan u anzjana se jgawdu minn mediċina oħra b'xejn, bekk qed titwettaq wegħda elettorali oħra fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid. Huwa ħabbar dan waqt programm speċjali li sar fuq One fl-okkażjoni tal-mitjum mindu l-Partit Laburista Reġjonat tal-Fiduċja tal-Poplu biex imexxi lil pajjiżna. Ma' One News id-Deputat Prim Ministru qal li bħalissa l-mediċina tinsab fl-imħażen tad-Dipartiment tas-Saħħa u diġà hija aċċessibbli bl-aħlas għal kull min jeħtieġ din il-mediċina. Huwa spjega kif din il-mediċina se tieħu post il-mediċina Xarelto jew Rivaban u spjega li dawk li jieħdu din il-mediċina jistgħu jibdew jeħduha mingħajr ħlas. Dawk il-pazjenti li diġà jieħdu x-Xarelto jixtruha jew ir-Rivaban illi di tiswa bejn 80 anke dożi jolimi jew 10 euro kull 4 ġimgħat. Daw se jibdew jieħduhom xejn. Daw jistgħu jmorru għand it-tabib tal-familja tagħhom jew għand il-tabib taċ-ċentru tas-saħħa u kun jista' jagħmellhom appuntament mal-klinika speċjali biex inkunu nistgħu ntuhom ir-riċetta ħajbdew iġibuha mill-ispiżjar tal-għażla tagħhom mingħajr ħlas. Chris Fern spjega wkoll li din il-mediċina se tiffranka somma sinifikanti kull xahar anke għal persuni li jagħmlu użu tal-warfarina. Mbagħad dawk il-pazjenti li qegħdin fuq il-warfarina, meta jkollhom l-appuntament li jmiss biex jiċċekkewlhom id-demm, it-tabib ħajtihom parir, għandhom x'għalfejn jibqgħu fuq il-warfarina jew jistgħux jaqilbu fuq ir-Rivaroxaban, dawk li jistgħu naqilbuhom ukoll u jibdew jieħduhom mingħajr ħlas. Id-Deputat Prim Ministru qal li dawn iż-żiediet fl-istok tal-mediċini bl-ħlas huma xempju ta' gvern li jaħseb f'kulħadd. Huwa rimarka kif il-pensjonanti mhux se jkollhom bżonn jonfqu ammont sostanzjali mill-pensjoni tagħhom fuq dawn il-mediċini. Sostna li din il-ħidma fl-ewwel mitjum tal-gvern hija riflessjoni tal-ħidma li se tkompli ssir tul din il-leġislatura. L-ewwel mitjum huma l-ewwel mitjum ta' leġislatura ta' 5 snin. Huma allura xempju ta' dak li ħankunu qegħdin nagħmlu għal 5 snin li fadal, 5 snin neqsa 3 xhur li fadal. U kif diġà għedna il-proċess, il-ritmu li bdejna f'dawn il-3 xhur ħajkun ir-ritmu li ħankomplu bih għal 5 snin li ġejjin.